B'investiment ta' 800,000 euro ser ikun qed jinbena ċentru għal volontarjat ġewwa Marsa Xlokk li se jkun jista' jintuża minn 100 għaqda volontarja fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Ħabbret dan il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Libertajiet Ċivili u Drittijiet tal-Konsumatur Elena Dalli waqt li kienet qed tinawgura ċentru tal-volontarjat fir-Rabat. Qalet li ċ-ċentru f'Marsa Xlokk ser ikun lest fix-xhur illi ġejjin. Hekk sa jkollhom mhux biss fejn jiltaqgħu, fejn jagħmlu konferenzi, għandhom ġnien kbir fejn jistgħu jagħmlu events ukoll. Hija l-ħolma ta' kull NGO naħseb illi ikun hemm hub, ikun hemm ċentru state of the art kif se jkun dan. Iċ-ċentru tar-Rabat li jinsab fil-qalba tal-lokalità sewa l fuq minn 60,000 euro. Hekk kif b'dan il-każ ġiet irrestawrata dar antika u ma kienx hemm il-ħtieġa li tinbena mill-ġdid. Dan iċ-ċentru se jkun jista' jintuża minn madwar 250 għaqda fin-naħa ta' fuq ta' pajjiżna kif jgħid il-kap eżekuttiv tal-Kunsill tal-Volontarjat Mauro Paċ Paraskandalo. Għandna ħafna qdieta u Malta jagħmlu xogħol siwi ħafna imma sfortunatament m'għandhomx post fejn jiltaqgħu il-membri jiltaqgħu bħala kumitat, allura il-kunċett li kien inħoloq lura fl-2014 kien illi nagħmlu dawn iċ-ċentri fejn dak li jkun għandu bżonn spazju għal ammont ta' ħin nkunu nistgħu nassapportjaw lil dawn l-qdiet billi ntuhom l-ispazju li għandhom bżonn x'ħin ikollhom bżonn. Il-Ministru Dalli qalet illi ċentri bħal dawn li sa issa tlieta f'pajjiżna fil-Belt Valletta, fil-Qawra u fir-Rabat huma turija ta' apprezzament tal-Gvern Malti lil tant volontira fejn jingħata servizz kompletament b'xejn lil qatt ta' qaqdiet volontarji.